Program iħol low kerenke miħaj Christian Busuttil kif sajtu s-segu kanna u kol performance live mill-kantanta Jasmine Abela li seru kolli intervista issa fuq Xejk. L-għonet nixin nirgazza li lek Jasmine tal-li ġajtu kol l-lum u għanamnu lek ċertu mis-soqsijid u kol biex nsiru nafu għaktar. Grazie tal-istadin. Grazie miġġiet li lek u proset u kol tajtna u kol performance tal-diska Russian Roulette. Toġbuk ħafna mill-li jida? Ija ħafna toġbni. Għanda lyrics vera zbiħ, vera song jek tfisser ħafna lija. Lija l-originali ta' Rihanna. Ovvjament taħ. U intlaqtet ħafna minn ħafna nies din id-diska u baqgħet salhom iġurnata wkoll popolari. Ekku. Forsi minn ma jafx min hi Jasmine, fi ftit kliem tgħidilna kif bdejt il-karriera mużikali. Jien minn dejjem kont uħobb inkanta, ma l-ewwel programm li kont ħadsem fih kien arpeġġi, dak kien l-ewwel pass tiegħi biex nibda l-karriera tal-kant. Mbagħad baqgħajna għaddejjin minn hemmhekk, mbagħad bdew jiġu opportunitajiet oħra. Opportunità li kelli dal-aħħar kienet ġensna, kienet opportunità li ma ninsaqat żgur tara dawk il-baħar nies, vera kienet esperjenza sabiħa. Nirringrazzja lil Paolo, lil David Borz tal-esperjenzi li jtuni għax jemnu fija ħafna. Nirringrazzjahom ħafna. Nagħlek ikunu ċertu nies li jgħinu biex ukoll jgħinu biex tasal fejn għandek tasal ukoll ġara. Tilqa' wkoll il-miri tiegħek bħala kantanta, għadek kantanta żagħżugħa u bla dubju ta' xejn ser tibqa' għaddejja wkoll fil-kant. Ksemmejtilna l-kunċert ġensna li kien ukoll ftista' ġimgħa tiru dik li tintaqa' ma' kantanti oħra hija xi ħaġa sabiħa. Ne, ovvjament, kantanti b'ħafna esperjenza u tkun tarhom fuq il-television, tkun tammilhom, ma tispiċċa tkanta magħhom hija xi ħaġa it's a big deal.
U bla dubju ta' xejn dik li tara dawk in-niskola qudiemek hija xi ħaġa li l-mustad insaqat ukoll. Eżattament, qatt ma ninsiha di kif toħroġ hemm barra tara dawk in-niskola. Esperjenza palkabli, mbagħad il-mużiċisti li kellna warajna kollha tafgħu l-ifer tagħhom u daqgħu tajjeb ħafna, jiena nagħtikas ħafna tal-mużiċisti u kienu vera tajbin. Direzzjoni jekk mussej żbal kienet ta' Paula Bela. Ekku. Ħassib ukoll il-kantanti kollha, il-koordinazzjonijiet kollha u naf żgur li kellkom ħafna rehearsals minn qabel. Ija, kellna ħafna rehearsals minn qabel. Nqalgħu żewġ affarijiet li hemm ulew ma xorta rnexxielna. Hummu fuq saqajna unkomplu. Naħseb kull kantant kellu dik il-kanzunetta li ovvjament trid ikanta matul dan il-kunċert. Kellek xi diska partikolari li kellek ukoll tagħmel rehearsals minn qabel u ovvjament tkantaħħa wkoll dak il-weekend immaġina. Ekku hija mela. Ġifieri hija kienet challenge għalik li tidħol għal din il-biċċa xogħol kbira li kienet ukoll ta' attrazzjoni għal ħafna nies li kienu hemmhekk ukoll biex jaraw ukoll lilek u l-kantanti oħra. Eżatt, meta sirt naf hekk stajt nemmen għax dak kont ħadd sem fil-kwajer ta' ġensna. U s-sena ta' qabel u mbagħad is-sena ta' wara qalu li biex inkanta. Allura vera diġà kont ħadd gost meta kont fil-kwajer ħseb wara jekk kantajt ma' Georgina u kien hemm disk oħra kantajt ma' Olivia Lewis, ma' Lawrence Gray u kien hemm Mark Tonna u kien hemm Noel Zarp ukoll u Olivia Lewis, għax ma rrid ninsa l ħadd. Imma dak idoq il-bejz u mbagħad kien hemm Melchior fuq id-drums ukoll, ma niddejja insemmi ma jrux ninsal xi ħadd. Ħana stejn, ħan iprofa niftakar kollox. Kien hemm Paolo fuq il-pjano. Kyle fuq il-gitarra, Ryan fuq il-bass, Melchior fuq id-drums, kien hemm Mark ukoll fuq il-gitarra, kien hemm ovvjament is-section tal-strings ukoll. Insomma, l-mużiċisti kollha, għax naħseb insejt xi wieħed li hemm ulew. Issa parti ġensna naħseb kellek opportunitajiet fejn inti wkoll tuħosem f'kunċerti oħra jew kellha festivals oħra. Aha. Dak kont ħadd sem festival u kont mort barra minn Malta wkoll u kont ħadd l-overall u kienet xi ħaġa vera kbira dik ukoll kien il-pass ta' qabel ġensna kienet ħaġa vera sabiħa. Jiġifieri kellek ċans li tmur barra minn Malta. Eżattament. Kienet xi esperjenza oħra differenti li anke bla ħsieb ukoll tiżdied ukoll il-kuntatti ma' ċertu persuni kif tkun barra minn Malta. X'inhu l-influenzi tiegħek tal-mużika l-iktar? L-iktar stil li segwi, kantanti, bands, ma nafx. Ifhem, jiena m'għandi stil li ngħid naqbad miegħu u nisma' dak it-tip ta' stil biss. Nisma' hekk ħafna stili, mbagħad jekk toġobni d-diska. Nibqa' hekk, nisma' imma bħala eżempju bħala kantanti hemm Beyoncé jogħġbuni ħafna, Christina Aguilera wkoll. Imma kif għatlek stilek partikolari, jiena ifhem inħobb il-pop, però ġieli nħallat, ballads u hekk, ġifieri qatt ma ngħid għandi fix style. Naħsibx għalhekk ħadd sem fil-Eurovision Song Contest. Ne, s'issadni ne. Imma naħseb dak huwa obbjettiv ieħor għalik biex ukoll tilħaq l-aspirazzjoni tiegħek. Ekku, nitħajjer. Is-sena ddieħla lejha naħseb minħabba li jkolli low levels u mbagħad naraw is-sena ta' wara. Eskol spass. Ekku. Tipprova tara li huma prioritajiet tiegħek ta' dak iż-żmien hux vera. Issa bħala mużika hemm ċertu bands lokali jew kantanti li joġbuk l-iktar? Fem, hemm ħafna kantanti li joġbuni Maltin kif ukoll band. Band li toġobni Maltija Airport Impressions, żgur dik. Ma bħala kantanti Maltin hekk ma ngħidx nagħżel waħda għax kollha għandhom it-tajjeb tagħhom. Meta tkun mhux ġensna biss, meta tkun f'xi kunċert jew inkella festival, ikollok xi eċitament qabel żgur. Illami, jiena qabel nitla fuq stage immut bl-eċitament dik dejjem. Għal ġensna literalment kont ħammut imma batlajt. L-ewwel tara dawk in-nies tifriża ftit u mbagħad tgħid hija. U kien hemm il-kantanti li jagħmlu lek kuraġġ. Ekku hija, l-kantanti kienu vera supportive, kulħadd kien vera supportive. Ġifieri kulħadd jgħin il-xulxin biex il-kunċert se ta' joħroġ ukoll perfett issa tajt ukoll. Issa dwar
Dwar artisti barranin. Barran. Dan nafli semmejt li wkoll diġà. Ma forsi bands barranin li jispirawk l-iktar. Ifhem, bands barranin ma tantx insegwi, to be honest. Għax hekk, jien ġest naqbad u nisma' d-diski u nagħti kasta l-kantanti hekk, mhux għax il-mużiċisti li, però band qatt ma ngħid qbad ma' bands, ma tantx mhux li nħobb nisma' hekk ħafna bands. Iktar ġost naqbad id-diska toġobni u nismagħha. Jekk tkun ovvjament f'band nibqa' nismagħha d-diska u tkun toġobni. Ma hekk bands ma ngħidx għandi dik il-band partikolari u dejjem nisma' lilha. Qed insemmu bands hemm naf li għandek objettiv ukoll biex inti ukoll u membri oħra kantanti u mużiċisti tinaqdu wkoll f'band. Ekku. Dak huwa objettiv ta' din is-sena. Tispjegana forsi fuq sar jiġri. Ifhem, issa jiena qiegħda f'band XS5 jisimha. Issa nipprovaw nagħmlu xi gigs li mmulaw. U nibdew noħorġu hemm barra, ġifieri band li vera nħobb onestament, għax apparti li tieħu gost id-doqq magħhom, literalment jishom il-familja tiegħi hekk anke jkollna rehearsal il-ħarġa tiegħi hekk. Speċi importanti li band tkun tħossok isha l-familja tiegħek apparti li ġost tieħu gost id-doqq. Anke dik il-ħaġa meta ndoqqu kollha nikkomunikaw flimkien, tipo jkun fija gost. Tuħu gost. U għem commitments ta' kull wieħed waħda minnkom. Le, ovvjament, ekku. Għad trid ikollu commitment, għax anke rehearsals trid tifti hemm ċertu ħin, minn ikun ix-xogħol, minn jaħdem, minn l-iskola, ġifieri trid ikun hemm ċertu commitment hija. Naħseb għadkom ma rrekordjajtux l-diski oriġinali tagħkom. Naħsebatkom qegħdin tiktbu taraw il-mużika. Qed nippjanaw imma biex nirrekordjaw songs oriġinali, ma s'issa għadna le. Fatt ser ikonna intervista ma' din il-band li qegħdin tiffurmaw ftit ftit minn hawn u ta' ġimgħat wara wkoll ikonna intervista esklusiva wkoll għall-band li qiegħda fiha wkoll inti. Issa parti li din il-band li hija waħda minn pjanijiet futuri tiegħek. Għandek forsi pjanijiet oħra bħala solo? Ifhem, jina dejjem nixtieq ifhem li jkun hemm ċertu esperjenzi u affarijiet hekk. Jina nixtieq ifhem li dejjem nibqa' għaddejja bil-kant dik dejjem. Jina nixtieq ngħixu l-kant. Eurovision naħseb ikun l-ewwel pass. Mbagħad naraw fejn nibqgħu sejrin. Anke nixtieq imur nistudja l-mużika barra minn Malta wkoll, inkompli nistudja l-kant barra minn Malta. Fil-fatt għun san saqsik jek għantix mħajra għoddim t-mu barra mħata. F'naffaf la kantanti li palissi din jiexu l-Ingilterra u fl-istess kien jitalmu l-mużika mek. Eżatt. Imma nitħawaġ kultant għax nibda ngħid l-ewwel irid nilħaq dentista għax jiena għattira l-dentista għandi. U mbagħad nibda ngħid imma mbagħad imur nistudja barra minn Malta. Ma kollox pass. Naħseb ċertu affarijiet u mbagħad tibda tiddeċidihom wara li għaddu kollu l-ebis. Eżatt, ovvjament. Tifhem għax bejn tiddeċidi flimha istitut tmur. Ekku mhux hekk. Dejjem ukoll għandek l-prijoritajiet tiegħek u tara f'ħajtek pass x'huma l-affarijiet tiegħek. Dwar esperjenzi li kellek fil-snin li għaddew, forsi li ma semmejtinniex, apparti li kellek opportunità li tmur barra minn Malta wkoll, forsi jispek għandna opportunitajiet uħra li kellek. Ifhem, bħal opportunitajiet, daw li gbar li kelli jekk, bħal arpeġġi kienet esperjenza vera sabiħa ġifieri, it was a really nice opportunity. Festivals u hekk għax ifhem issa naħseb ili 2 years b'kollox, inkanta tipo qoddim in-nies u hekk, għax dejjem kont inkanta, ma issa hekk sirt inkanta qoddim in-nies u hekk, allura imma in 2 years to make the big progress hekk, it's really nice hekk, ma naħsibx li hemm opportunitajiet oħra li ngħid di kienet opportunità vera tajba, eżin kollha kienu tajbin, imma ma naħsibx li kelli opportunitajiet oħra li ma semmejtx actually. Naħseb kull kantant jibda jipprattika meta jkun fil-bidu jibda jipprattika mbagħad ikollu opportunitajiet u joħroġ barra, ovvjament jkun hemm kollox pjanat u ovvjament jkun hemm il-commitments li trid tagħmel ukoll inti.
forsi ma nafx u dim tippjanax għal disk oriġinali għalik. Ija, għadik xi ħaġa li nixtieq nagħmel jien anke forsi hekk għall-album nixtieq eħe. Album ovvjament involvi ħafna ħin. Ovvjament, imma hekk il-ħolma tiegħi. Pass pass u forsi naslu. U issa saret ukoll drawa wkoll huma ta' wkoll li walli joħorġu single band jew kantant joħorġ ukoll music video. Ekku. Music video hija xi ħaġa wkoll sabiħa. Ħaġa li taġobni wkoll idea tagħha hija vera hekk sabiħa ġest nibda ngħid anke biex tieħu l-video hekk min jafx production u kemm tieħu gost u hekk. Dawk naħseb titgħaddim minnhom ukoll. Ovvjament, il-ħolma tiegħi bħala kantanta. Naħseb kull kantanta tixtieq għadi. U dawn taf tgħaddim minnhom ukoll malli ħatagħmlu din band flimkien jiġifieri. Ekku, eħe, nixtieq hekk ikoll esperjenzi ta' dak tip mal-band. Għax vera nħobhom insomm il-familja tiegħi. Mela, Jasmine, qegħdin naraw ritratt bħalissa. Ah, Joshua. Naħseb xi ħaġa li tiftakar żgur. Oh, żgur. He's the best teacher I could ever have. Mhux bħalu. Persuna li inspirak ħafna biex bdejt il-kant. Ħafna. Persuna vera bravu u omli dik l-iktar ħaġa li toġobni fih. Għax huwa persuna omli. Għalkemm vera bravu u jaf ħafna. Omli ħafna. U jgħin, kienik seta jgħinek biex wasat fejn wasat il-ġurnata. Min barra persuni li f'fatta din naraw ukoll filmat bħalissa, performance li kienet jgħati. Huwa persuna ta' libru kbir għal-mużika. Ħafna. Forsi taqsam għandna esperjenza li kellek miegħu u forsi xi ħaġa li ma tinsaqat ukoll. Sissa esperjenzi li kelli ma' Joshua jiena showcases għaw Malta, però hekk l-iktar esperjenza sabiħa anke rehearsals dejjem ikun hemmhekk jgħinek huwa persuna vera, hekk vera omli u bravu ħafna. U fl-istess ħin omli, allura u jgħinek ħafna, jiġifieri m'għandekx problemi żgur. U minn barra persuni li jagħnuk ukoll f'dan il-qasam fil-mużika naħseb kellek ukoll għajnuna minn ħafna aktar nies mill-familja tiegħek bla dubju ta' xejn. Ekku, le, l-familja tiegħi ħafna jagħmlu ħafna lija, speċjalment il-mamma u n-nanna jagħmlu ħafna. Jemnu fik, ovvjament, ta' xejn. U jaf hemm kantanti oħra li ħadd semm ukoll fil-kunċert ta' ġensna li issa qegħdin jemnu iktar fik raw ukoll x'toffri wkoll fil-mużika lokali u bla dubju ta' xejn setgħu japprezzaw il-vuċi sabiħa wkoll li għandek ukoll. Grazzi. L-aħħar ftit minuti li fadlilna f'din intervista forsi taqsam magħna il-pjanijiet mhux għal din is-sena s-sena dieħla, forsi għandek pjan li tittamel is-sena dieħla. Asna fissa ġifhem issa qed ngħid nitfa' moħjem fl-iskola. Issa s-sena dieħla jkolli low levels. Hopefully xorta jkolli ċans għall-mużika u għall-kanta xi ħaġa li ma naqtax jiġifieri żgur. Imma is-sena d-dieħla tkun sena mija chaos, għax ikolli low levels, ħafna studji, ħafna preparamenti, ma xorta. Bħala mużika naħseb ikun mbagħad ikolna nistennew is-sena ta' wara biex forsi jsir xi ħaġa, għax issa s-sena d-dieħla low levels. Tiddedika ruħek għal hemmhekk. Ekku. Mela, forsi tispjegalna wkoll issa, apparti l-esperjenzi sbieħ li kellek ukoll. Ma ovvjament ma tistax tinsa l-opportunità li tuk forsi ċertu producers. Ekku. Li tieħu sem ukoll forsi f'gigs għal dan is-sajf. Naħseb gigs ġieli kellek kontinwi forsi f'xi bar f'Walla Żgħira tkun iktar intima tibni. Efhem, ġieli għamil gigs, però mhux li kont eżempju naf ikollok fixed day u tmur tagħmel gigs dejjem mhux hekk ġieli kelli gig li mmolaw ma mhux eżempju ngħid dejjem irid tmur is-sibt flaxija nagħmel gig hemmhekk.
ħaġa sabiħ għalli tkanta live ukoll. Le, ovvjament jiena nkanta live inħobb. Fejn nista' dejjem live. Biex nirringrazzjak Jasmine. Nirringrazzjak, thank you. Talli ġejt għaddin intervista, pjaċir ukoll nagħmel din intervista u grazzi ta' performance li tajna wkoll fl-istudios ta' Xejk biex naraw ukoll il-vuċi ukoll u nisimgħu il-vuċi li kellna ċans li kien nisimgħu matul il-diska Russian Roulette. Ringrazzja. Grazzi miġiet li jilek u bekk temmejna l-ewwel intervista f'din l-ewwel nofsija tal-programm Local Engine miegħi Christian Busuttil fin-nofsija li mistenni nintaqgħu ma' persuna oħra. Ibqgħu hemmhekk.